Għal darb'oħra se jkun qiegħed jiġi organizzat il-Festival Internazzjonali tal-Lob tan-Nar. Il-festival se jara l-parteċipazzjoni ta' aktar minn 85 għaqda tan-nar lokali u internazzjonali u għall-ewwel darba il-festival se jinkludi wkoll is-sem ta' banet minn diversi lokalitajiet. L-ewwel żewġ ilili it-tlieta 22 u l-ġimgħa 25 ta' April se jsiru fil-Port il-Kbir u diversi qadiet tan-nar lokali u internazzjonali se jkunu qed jikkompetu f'kategoriji differenti. Fit-tielet lejli is-Sibt 26 ta' April il-festival se jittella fin-Nadur Għawdex b'kollaborazzjoni mal-Ministeru ta' Għawdex. Is-serata finali l-34 ta' April jalaq fil-Port il-Kbir meta Malta tfakkar il-21 anniversarju mis-sħubija fl-Unjoni Ewropea. Dakinhar se tinkludi wirjiet minn numru ta' timijiet tal-Lob tan-Nar, dan inkludi l-Għaqda tan-Nar Kerċem ir-rebbieħa tal-Festival tal-2024. L-udjenzi għandhom jistennew wirja finali li se tixel il-Port il-Kbir b'sinerġija piroteknika u innovazzjoni teknoloġika. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Karlo Mikallef qal li ħafna turisti qed jaraw li jorbtu d-dati tal-btala tagħhom ma' dawk tal-festival. Kun hemm parteċipazzjoni ta' gruppi barranin mill-Italja, mill-Ingilterra, mill-Polonja, mill-Messiku u minn Franza kif semmejt, flimkien ma' numru kbir ta' kmamar Maltin li semmu spettaklu uniku għal dan il-festival. Il-turisti japprezzaw ħafna dan il-festival peress li hija tradizzjoni tagħna l-piroteknika waqt li jkunu pajjiżna jieħdu l-opportunità li esploraw l-istorja tagħna, l-ikel tagħna, l-inbit tagħna u dak kollu li għamilna Maltin. Intant il-President tal-Għaqda Piroteknika Maltija, Godfrey Farrugia, fisser il-festival bħala pjattaforma ta' dak li huwa Malti. Joħloq aspettattiva li tiġbed it-turizmu lejn Malta, imma issaħħaħ il-volontarjat u l-identità Maltija fil-piroteknika. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għat-Turizmu Ian Borg tkellem dwar l-importanza tal-festival bħala ċelebrazzjoni tal-wild kulturali tal-pajjiż u fisser li rwol tiegħu fid-diversifikazzjoni tal-prodott turistiku. Qal li l-Festival Internazzjonali tan-Nar huwa simbolu b'saħħtu tal-identità nazzjonali u tal-ħila u d-dedikazzjoni lejn l-eċċellenza f'pajjiżna.